Fil-ġranet li ġejjin grupp ta' esperti Taljani mistennija jaslu Malta biex jiddeterminaw aħjar l-azzjoni li hemm bżonn biex tkun salvata l-ispira ta' 60 metru li hemm fil-Pro-Katedral ta' San Pawl tal-Anglikani. It-tim il-kumpanija Sewing li se jkunu mmexxija mid-ditta ta' Periti Architecture Project se jkunu qed jużaw teknoloġija moderna b'teknika mhux invażiva biex isibu qsim stabilità fit-torri ta' 60 metru li ġew ikkawżati tul dawn l-aħħar 175 sena. Il-finanzjament ta' dan il-proġett qed isir minn fondi miġbura minn kampanja mnedija fi frar tal-2017 biex ikunu salvati kemm it-torri kif ukoll l-ispira li għandhom ħsarat kbar. Il-Prinċep Karlu diġà ta' l-kontribut tiegħu anke l-producer teatrali Sir Cameron Mackintosh ta' donazzjoni ta' 100,000 euro għal dan il-proġett, il-mira hi li jinġabru 3 miljun euro. L-intervent tal-ġimgħa d-dieħla se jkun kruċjali għax-xogħlijiet li se jsiru fit-18 il-xahar li ġejjin, kellim għall-proġett qal li qed jagħmlu ħilithom biex l-impatt fuq ir-residenti tal-belt u l-belt innifisha ikunu mill-inqas possibbli.